Fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqa' kważi 2 miljun passiġġier. Hekk spjegat ma' dan l-istazzjon Lorna Refalo, uffiċjal għar-relazzjonijiet pubbliċi tal-ajruport, hija qalet li dan ifisser żieda ta' 5% fl-istess perjodu meta mqabbel mal-2019 li kienet l-aqwa sena li qattra l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Kellna bidu tas-sena tajba ħafna u fil-fatt fl-ewwel 4 xhur ta' dis-sena rajna kważi 2 miljun passiġġier. Dan ifisser li kellna ma' 760,000 passiġġier iktar mis-sena ta' qabel, u mbagħad meta nqabbluha mas-sena rekord tagħna l-2019 naraw li kien hemm żieda ta' ftit aktar minn 5%. L-iktar jiem impenjattivi għall-ajruport matul April kien fit-tmiem il-ġimgħa tal-Għid, hekk kif għaddew kważi 98,500 passiġġier. Lorna Refalo irrimarkant li l-irkupru b'saħħtu fis-settur turistiku Malti ġie konfermat mill-ajruport, tant li qed jiġi mbassar li sa tmiem din is-sena se jkunu għaddew minnu 6,300,000 passiġġier. Hija spjegat li dan ifisser irkupru ta' 86% fuq iċ-ċifra tal-2019, is-sena ta' qabel il-pandemija. Qed nistennew li jkollna sajf impenjattiv, anke grazzi għal skeda ta' titjiriet li għandha aktar minn 100 rotta fuqha u fiha rajna wkoll qed naraw ukoll linji tal-ajru li kien ilna ma naraw. U kif ilna ngħidu sal-aħħar tas-sena qed naħsbu li ħankunu lqajna ma' 6,300,000 passiġġier. Dan ifisser irkupru ta' 86% tal-livelli rekord li kellna fl-2019. Intant f'temp ta' 5 snin l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jagħmel investiment massiex ta' madwar 175 miljun euro. 40 miljun euro minn dan l-investiment se jkunu qegħdin jagħmlu parti mill-proġetti li bdew matul din is-sena.